Il-leukodystrophy kundizzjoni rari kkaġunata minn nuqqas ta' sustanza fil-moħħ u tikkawża nuqqas ta' bilanċ u moviment u diġenerazzjoni tal-muskoli. Kundizzjoni rari li iżda laqtet lil Gabriel, tifel ta' sentejn. Il-ġenituri ta' Gabriel, Mario u Marcel, qasmu l-esperjenza ma' News u diskrivew l-aħbar ta' binhom bħala xokk. Iżda din ma kienx l-aħħar tad-dinja, anzi kienet il-bidu ta' missjoni. Ma nħossniex li nista' npoġġi rasi fuq l-imħadda u norqod bi kwieti jekk ma wettaqx din il-missjoni. Ġifieri jiena dini il-missjoni tal-ħajja tiegħi, ħaniġġieled, ħanissielet kontra il-kurrent xiġi għal wiċċna naf li ħadd tkun diffiċli ħafna. Marcel tajt il-kundizzjoni ta' Gabriel tirrikjedi attenzjoni individwali l-ħin kollu. L-aktar challenges ta' kuljum huma l-fatt li t-tifel bilanċ waħdu m'għandux. Trid toqgħod miegħu l-ħin kollu 24 siegħa. Dan iżda mhux se jaqta' qalb il-familja Bela. Minħabba li l-kundizzjoni ta' Gabriel hija waħda rari ftit jeżisti għarfien u kien għalhekk li l-familja Bela nedew sit elettroniku bl-isem ta' Sunshine for Gabriel. Barra minn hekk il-familja Bela beħsiba twaqqaf assoċjazzjoni li tiġbor fiha dawk milqutin minn mart rari f'Malta stess. Rari kemm rari ġrat. U xi ħaġa jrid jiġri, xi ħaġa jrid isir, jiġifieri iskoperti hemm medin u hekk nistabbilixxu assoċjazzjoni għal kundizzjonijiet rari li hawn Malta. Minn hemm nistgħu niftħu l-bibien beraħ biex issir riċerka. Il-kundizzjoni ta' Gabriel mhijiex faċli, iżda l-attitudni tal-familja Bela tixhed kuraġġ kbir, għax għalkemm isħab jaf ċajpar il-viżibilità temporanjament, is-sens ta' ottimiżmu tagħhom żgur li sejn lil Gabriel igawdi ħajja ta' kwalità. There's a place where we belong.